Il-każ tal-kimika perikoluża Mercaptans kien laħaq il-qofol tiegħu fl-4 ta' Settembru tal-2009 meta bosta persuni minn partijiet differenti ta' Malta kienu rrappurtaw li fl-arja kien hemm riħa qawwija ta' gass. Aktar minn sentejn wara ġie konkluż li s-sors ta' din ir-riħa kienet kimika perikoluża bl-isem ta' Methyl Mercaptan li nħarqet mill-Ene Malta fil-limiti tal-imġarr. Kienu 10 ħaddiema tal-Ene Malta li tqabdu jaħarqu 45 gallun minn din il-kimika li kienu miġbura f'10 tankijiet. Meta l-Oppożizzjoni Laburista żvelat dan il-każ xokkanti, il-Gvern kien ħatar kummissjoni ta' inkjesta biex jinvestiga dak li ġara. Il-kompożizzjoni ta' dan il-kumitat inżammet mistura u r-rapport tal-inkjesta sal-lum għadu mhux ippubblikat. Dan minkejja li 3 xhur ilu fil-25 ta' Jannar li għadda, il-Ministru Tonio Fenech kien qal li r-rapport tlesta u ġie ppreżentat lilu fil-bidu ta' Jannar. Dakinhar kien żied li kien qed jistenna liċ-Chairman tal-Ene Malta biex jagħti r-reazzjoni tiegħu. Fl-14 ta' Frar imbagħad l-istess Tonio Fenech kien qal li għadu qed jistenna r-reazzjoni tal-Ene Malta. Fi stqarrija l-kellim ewlieni Laburista l-Ambjent qal li ilu jidher ċar li l-Ministru Tonio Fenech qed jagħmel minn kollox biex ikaxkar saqajh dwar dan il-każ. Qal li Tonio Fenech jekk jemmen fit-trasparenza u l-kontabilità għandu jippubblika dan ir-rapport ta' inkjesta b'seħħ immedjat. Il-Ministru Fenech għandu jgħid ukoll x'passi dixxiplinari ttieħdu mill-Ene Malta u meta ttieħdu, temm jgħid il-kellim ewlieni Laburista Leo Brincat.